Fil-ġdid fil-kumpanija One Productions Limited, l-istazzjonijiet One Nuret Touchphone qed iniedu proċess ta' tiġdid biex jilqgħu tajjeb għall-isfidi tal-lum u ta' għada fi swieq rispettivi li jaħdmu fihom. Tal-proċess ser jinkludi fost l-oħrajn uġuħ ġodda li ser jitlu fit-tmexxija ta' taqsimiet differenti kemm f'One u anke f'Red Touchphone. Ta' minn barra attivitajiet u prattiċi kummerċjali ġodda bilha li jkomplu jindirizzaw aħjar u jsaħħu l-finanzji taż-żewġ kumpaniji. Fl-istess ħin One se jkompli sostni l-iskedi b'saħħithom u popolaritjaw bl-aqwa producers u preżentaturi li se jkomplu jkunu parti sostanzjali mill-iskedi li ġejn. Fiżmin li ġej, One se jkompli jippreżenta lill-pubbliku in ġenerali fost l-aqwa programmi u sensiliet li fl-aħħar snin poġġew lil dan l-istazzjon fuq qudiemnet fost l-istazzjonijiet kummerċjali kollha. Dan apparti aktar produzzjonijiet popolari oħra fosthom ir-reality show iżolati u l-apprezzament fuq skala nazzjonali ta' One għat-talent Malti permezz ta' One Tribute li din is-sena ser terġa' titella aktar tard din is-sena f'dar il-Mediterrana l-konferenzi. Intant b'effett immedjat, Manuel Mikallef huwa l-kap il-ġdid tat-taqsima tal-aħbarijiet u ġrajiet kurrenti ta' One. Manuel Mikallef li għandu esperjenza twila fil-qasam ta' xandir lokali u ġurnalistiku ser jara fost affarijiet oħra ir-riorganizzazzjoni tal-kamra tal-aħbarijiet ta' One. Minnaħa l-oħra, Alex Ellul qed jinħatar Senior Executive Red Touchphone and IT. Alex Ellul huwa graduat fil-qasam tal-IT fl-aħħar sentejk responsabbli milli programmar tal-IT ta' One u anke ta' Red Touchphone. Minn issa l-qudiem se jkun responsabbli mit-tmexxija ta' Red Touchphone li magħha kien ilu impjegat għal dawn l-aħħar sentejn fejn ħadem bi sħiħ biex Red Touchphone tejbet is-servizzi kollha tagħha.